L-Awtorità tad-Djar bdiet b'ħidma intensiva sabiex tnaqqas u telimina l-abbuż fil-qasam tal-akkomodazzjoni soċjali. Għal dan il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Leonid Mekej f'intervista ma' One News. Fost il-ħidma kollettiva li bdiet semma kif inbdew proċeduri legali biex persuni li qed jokkupaw 42 proprjetà residenzjali jew art fabbrikabbli mingħajr titlu jiġu ordnati jagħtu lura l-pussess ta' residenzi jew l-art. Dan fil-waqt li tnediet inizjattiva sabiex inkwilini anzjani li jmorru jgħixu f'residenzi għall-anzjani jiġu mħeġġa jirritornaw iċ-ċwievet tal-proprjetà mikrija lilhom u bekk jevitaw li l-post jibqa' battal. Sa issa ġew irritornati 37 proprjetà permezz ta' din l-inizjattiva. Anzjani jew persuni kbar fl-età li marru jgħixu f'residenzi għall-anzjani ma jħallux il-post tagħhom vojt iżda jirritornaw lura l-ċavetta lill-awtorità u ta' dan huma jkunu qegħdin jingħataw ukoll anke benefiċċju. L-istess awtorità qed tieħu ħsieb li twettaq spezzjonijiet ta' rutina sabiex jiġu identifikati proprjetajiet li huma battala jew mhux abitati mill-inkwilini rikonoxxuti. Fil-fatt f'dawn l-aħħar 3 snin saru aktar minn 4400 spezzjoni ta' rutina fejn minnhom ħarġu li 122 appartament jew kienu battala jew ma kinux abitati mill-inkwilini rikonoxxuti. Qed jitwettaq skrutinju rigorus ukoll fuq l-applikant għall-akkomodazzjoni soċjali sabiex jaraw min verament ħaqqu l-għajnuna. Naraw li l-persuni li qed jitolbu din id-darba postijiet ta' akkomodazzjoni soċjali ma jkunux qegħdin fuq il-waiting list mingħajr ma aħna nkunu nafu x'inhuma l-verament bżonnijiet tagħhom. U allura għamilna proċess ta' profiling fejn kull persuna li qed jitlob il-post mill-Awtorità tad-Djar nkunu nafu minni x'inhuma l-bżonnijiet tagħha u hemmhekk nistgħu naraw ukoll jekk il-persuna hux verament ġenwinament fil-bżonn. Intant il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali Rodri Galdes waqt id-diskors parlamentari tiegħu ta' wara l-baġit qal li mhux se jittollera aktar abbużi f'dan il-qasam. Jekk inti għandek nies li jabbużaw mis-servizzi soċjali huwa l-obbligu tal-Istat li jara dik il-proprjetà tintuża tajjeb. U sewwa tagħmel l-awtorità li bħalissa qiegħda tagħmel eżerċizzju ta' nfurzar u l-infurzar ħajjiżdied.